and then we'll go on the saline again when I'm in front of the lesion. Impenjattiva ma b'suċċess, sigħat delikati, tim ta' tobba u infermiera Maltin fl-Isptar Mater Dei tmexxew mill-konsulent Malti Edward J. Despot fi proċedura l-ewwel waħda tat-tip tagħha f'Malta. TVM News kellem lill-Professur Despot fit-tmiem il-proċedura. Ninsab kontent ħafna għax għall-ewwel darba f'Malta għamilt proċedura li żviluppajt jien stess ftit ta' żmien ilu fl-Isptar Royal Free li naħdem fih Londra. Din il-proċedura li jisimha Saline Immersion Therapeutic Endoscopy jew SITE tħallina nneħħu felul kbar bl-istrument mingħajr il-bżonn ta' operazzjonijiet kbar. Il-Professur Despot inħatar visiting consultant fl-Isptar Mater Dei biex ikompli b'din il-proċedura li fiha qed jitħarġu wkoll speċjalisti Maltin. Ninsab onorat li ġejt mistieden biex nagħmilha u nirringrazzja lit-tim kollu ta' nurses u tobba tal-istedina tagħhom. Il-Professur Despot huwa rikonoxxut internazzjonalment bħala espert ewlieni fl-endoskopija interventiva. Magħna jistqar li wiret l-imħabba lejn ix-xjenza minn missieru li kien jgħallem il-fiżika. Illum il-Professur Despot imexxi t-taqsima tal-endoskopija fir-Royal Free Hospital, wieħed mill-ikbar sptarijiet ta' tagħlim fiċ-ċentru ta' Londra. L-isforzi tiegħu ġew rikonoxxuti wkoll mill-Istat Malti bħatra fl-Ordni Nazzjonali tal-Mertu f'Diċembru li għadda. Ħallina b'messaġġ li ċ-ċokon ta' gżiritna m'għandu qatt ixekkel il-ħolm ta' dawk li jridu jeċċellaw fil-qasam tagħhom.